sfortunatament l-istituzzjoni tal-rati sfaw attakkati u sfaw vilifikati u għaldaqsan taħna nixtiequ nuru is-solidarjetà mal-ġudikatura. Nappellaw ukoll lill-membri tal-Gvern u lill-Prim Ministru biex jirrealizzaw li huma fl-aħħar mill-aħħar huma servjenti tal-Istat u mhux tal-partit politiku li jappartjenu għalih u għaldaqstant għandhom jirrispettaw il-valuri tas-santa dritt u l-valuri illi l-Kostituzzjoni tagħna hija msejsa fuqhom. Dan kien l-Newlini għalfejn numru kbir ta' studenti inġabru qudiem il-qorti it-tlieta flaxija propju jum wara li l-Prim Ministru Robert Abela kompla bl-attakki fuq is-sistema tal-ġustizzja. Andrew Drago, l-President INSL, waqt id-diskors tiegħu spjega kif meta l-Prim Ministru jkun qed jitkellem dan ikun qed jitkellem f'isem l-Istat u f'isem il-Gvern. U għalhekk id-diskorsi li Robert Abela qed jagħmel mhux qed jagħmilhom bħala avukat jew bħala kap tal-partit, imma qed jagħmilhom f'isem il-Gvern u f'isem il-Ministri kollha. Jeremy Mifsud Bonic, il-President tal-KSU, saħaq dwar l-importanza li l-ġudikatura taħdem mingħajr intil politiku. Nafu kemm importanti illi inżommu il-poteri eżekuttivi, leġislattivi u ġudizzjarji separati, indipendenti mingħajr tfixkil u mingħajr ebda tip ta' intħil. Ġifieri l-importanza hawnhekk mhuwiex il-kontenut ta' xemm fil-inkjesta maġisterjali, mhux dak il-punt ta' kollox, il-punt ta' kollox huwa li għandna bżonn naħdmu nħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu. Lawra Ketkuti minnaħa tagħha ċennata l-fatt li mhux minnu li inkjesta maġisterjali trid tingħalaq fi żmien 60 ġurnata. Itemmet id-diskors tagħha billi kwotat parti mit-teżi li l-Prim Ministru Robert Abela kien sottometta meta kien l-università. L-imma teżi tgħid bl-aktar mod ċar li l-Gvern qatt ma għandu jindaħal fil-proċess ġudizzjarju. Waqt li taxa x'Kembri il-President Presidenta MKSA spiegat li kull istituzzjoni kemm dik tal-ġurnalisti kif ukoll dik tal-ġudikatura għandhom jitħallew jaħdmu fil-libertà. So as a communication student and as president of MKSA, I feel like it is our duty to be here. We do look for neutrality, we do look for impartiality, and we do want to defend our journalists, and we do feel like the justice system should apply to everyone. Prezenti għal din il-protesta kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista u kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista.